Ġwanni kien fil-ħabs. Din l-ewwel kelma tal-Vanġelu ġelitni mmur lura fil-passat meta kont għadni student nistudja l-iskrittura Ġerusalemm u parti mill-kors kienu jeħduna eskursjonijiet mhux biss f'diversi bnadi tal-art imqazza manki fil-pajjiżi ġirien il għaliex huma kollha pajjiżi li jagħmlu parti mill-kuntest bibliku. U niftakar meta minna l-eskursjoni fil-Ġordanja, ġurnata minnhom morna nżuru il-fdalijiet ta' Fortizza, il-Fortizza ta' Makeronte. Din hija waħda mis-sitt fortizzi li kien reġa' bena mill-ġdid is-Sultan Erodi l-Kbir. 6 fortizzi mibnijin propju max-xmara Ġordan. U din il-fortizza ta' Makeronte hija importanti għaliex fiha Ġwanni l-Battista għex iż-żmien tal-ħabs tiegħu ukoll ra is-sija ta' mewtu meta inqetet lu rasu. Interessanti li f'dawn il-ftit fdalijiet hemm il-paviment taż-żonqor għadu jeżisti sal-ġurnata tal-lum tas-sala l-kbira tal-Fortizza. U niftakar Patri Michele Piccirillo li kien arkeologu ta' fama mondjali li kien qed imexxina għalinna din hija s-sala fejn żifnet Erodja. U allura l-Vanġelu jieħu l-ħajja il għaliex inti timmaġina u xekk dik ix-xena ta' Erodja li tisfen li tġennen ras is-Sultan Erodi Antipas Mikul bis-sensualità illi bla rażani wieħed anki saħansitra palma nafu mir-rakkont tal-Vanġelu saħansitra nofs is-saltna tiegħu. U jien għamil domanda illum ngħid stupida li mi kienet imexxina qedlu fejn hu l-ħabs tal-Battista għall-issa m'hawnx fdalijiet tal-ħabs. Imma qatt naħseb ftit hekk Ġwanni kien fil-ħabs. Jien ma nimmaġinax li l-ħabs tal-Battista kienet xi kamla ta' xi 5-star hotel, nimmaġinah f'kamra mdalma, msakkar u li kien imdorri jgħix bħala sfur ħieles kemm meta kienet iħejji ruħu għall-Ministeru Pubbliku tiegħu kif ukoll meta waqt il-Ministeru Pubbliku tiegħu kien jarrex fid-deżert ta' Ġuda. Ġibu quddiem għajnejkom għal ftit mumenti il-qagħda tal-Battista f'dan il-kuntest imdallam. Imdallam mhux biss fis-sens ta' nuqqas ta' dawl, imma mdallam anki fis-sens għaliex il-Vanġelu qisu bħal donnu jippreżentah bħala li qed jiddubita jekk Ġesu kienx il-Messija jew le. Jien nimmaġinah il-Ġwanni u nimmaġinah fis-solitudni tal-ħabs, forsi anki jiftakar fil-passat kollu tiegħu. Nerġa' ngħid is-snin twal ta' tħejjija fl-għoljiet tal-Ludija. Ma nafx hekk tafux imma ftit il-bogħod minn Għajnkarem fejn hemm is-santwarju tat-Twelid tal-Battista hemm santwarju ieħor ċkejken qalb l-għoljiet San Giovanni al Deserto. U tradizzjoni nisranija ta' Ġerusalemm tgħid huwa l-post fejn Ġwanni ħejja ruħu għal-missjoni tiegħu. Posta immens, deżert fis-sens ta' solitudni imma mhux fis-sens ta' ġeografija għaliex huwa post aħdar saħansitra blejjun tal-ilmijiet. Nimmaġina l-Ġwanni fid-dlam tal-ħabs iġib ruħu, nimmaġina lil Ġwanni fid-dlam tal-ħabs jerġa' jiftakar f'dawk is-snin twal illi kienu snin ta' tħejjija għall-missjoni tiegħu. Snin mhux biss ta' ħajja sobrija, penitenzjali kważi kważi nistgħu nsejħula, imma żgur snin twal ta' tħejjija bit-talb u bis-smieħ
tal-Iskritturi Lut. Ġwanni fil-ħabs seta' jġib dan f'moħħu, seta' jġib ukoll il-mument solenni illi kienet il-kuruna tal-missjoni tiegħu meta mhux biss ħejja il-poplu biex jirċievi il-Messija, ma dak il-mument partikolari meta seta' jixed għalih. Fenna fien qed tiġini f'moħħi il-kelma li nsibu fil-Vanġelu ta' San Ġwan fl-ewwel ta' kapitlu meta l-Evanġelista jġib il-Ġwanni jgħid u minn batni għalli fuq minn tara l-Ispirtu nieżel dak huwa il-Messija. Kemm sabiħa. Wal mument solenni tal-mamudija ta' Ġesu, Ġwanni li jammet lil Ġesu, imma fuq kollox Ġwanni seta' ftakar ukoll fl-istess kelma tiegħu meta xeta għal Ġesu għal darba darbtej. Araw il-ħaruf tal-Alla, araw dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, dan huwa li ben tal-Alla, dan huwa kollu kliem tal-Battista. Ġwanni seta' ftakar fid-dlam tal-ħabs f'dawn il-momenti ħansejħulhom ta' glorja, imma dak id-dlam tal-ħabs sar bħal susa illi bħal donnu mlieħ bid-dubju. Forsi din iddejjaqna nisimgħuha ta' illi Ġwanni seta' iddubita minn Ġesu, kienet iddejjaq anke s-Santi Padri, fenna fien Santu Wistin li mhuwiex Padri Marcello, huwa Santu Wistin. Jgħid id-dubju ta' Ġwanni qisu għamlu apposta biex isaħħaħ il-fidi tad-dixxipli tiegħu. Kienet ibsa anke s-Santi Padri jaqraw dal-Vanġelu u qisu bħal donnu ikollhom jimmaġinaw Ġwanni Battista l-prekursur tal-mulej, dak li kien tant ċeta li b'qawwa illi jiġih mument ta' dubju. Imma dubju kien u ta' veru. Il għaliex li żewġ dixxipli kif smajna jinqara batu man Ġesu b'din id-domanda: intu dak li għandu jiġi, għandu anki titlu tal-Messija, dak li għandu jiġi, intu dak li għandu jiġi, jew nistennew lil ħadd ieħor. Kif jista' jkun li l-Battista ġieħ id-dubju, imma d-dubju ġieħ. U forsi sewwa kieku insaqsu lil nfusna għaliex seta' ġieħ id-dubju f'dak il-mument ta' kriżi fil-ħajja tiegħu, f'dak il-mument imdallam magħluq fid-dlam f'erba' ħitan minħabba li xandar il-verità anki lis-Sultan Erodi Antipas u l-mara tagħhu li kien qed jgħix magħha, Erodja. Jien immaġina li Ġwanni kellu l-istess kunċett ta' Messija illi kellhom il-Lut ta' żmienu. Messija li kellu jkun anki politiku, Messija li kellu jwaqqaf is-saltna ta' Alla fuq l-art u forsi f'moħħhom kellhom teokrazija, jiġifieri raġel li jmexxi bil-kmandamenti bil-liġi tal-Alla. Ġwanni seta' kellu f'moħħu u ħafna drabi dan jidher fil-priedki qawwija xi kultant ibsa tiegħu. Ġwanni seta' stenna Messija li kellu jkun kważi qed neżaġera hawnhekk, imma seta' immaġina Messija bl-aħniena. Ġibu quddiem għajnejkom il-predikazzjoni ta' Ġwanni fl-istess Vanġelu ta' San Mattew illi smajna il-ħadd li għadda. Il-mannara tiġà qiegħda ma' is-siġra
min ma jagħmilx frott tandima pop daqshekk. M'hemmx ċans. Il-mannara lesta ma is-siġra. Hemm toma ta' din l-idea ta' Messija mhux biss politiku u forsi anki militari, imma ta' Messija li kellu juri il-wiċċ kera dil-kelma li se nuża, l-wiċċ aħrax tal-ġustizzja ta' Alla. U Ġwanni kien qed jisma' ħafna affarijiet li ma kinux biex ngħidlek kompatibbli f'armonija ma' dak li kien ippriedka. U tantu hekk għandna konferma f'dak illi Ġesu jibgħat jgħidlu permezz tal-messaġġiera, permezz tad-dixxipli tiegħu li kien bagħat. Ġesu jieġeb u qalilhom smajna l-Vanġelu. Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu. L-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Għandna kważi sintesi tal-Ministeru Pubbliku kollu tal-Messija ta' Ġesu. Xandar tas-saltna tas-smewiet bil-kelma u bl-emil. Bil-kelma, bil-predikazzjoni tiegħu fis-sinagogi u barra is-sinagogi, fil-witat tal-Galilija u fil-Ludija, u anki il-mirakli li kien jagħmel Ġesu, is-sinjali tal-wasla tas-saltna tal-Alla. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi ifiequ, il-mejtin saħansitra, il-mejtin iqumu. San Luqa fil-risposta, fil-Vanġelu ta' San Luqa, fil-risposta li Ġesu jagħti lil Ġwanni, hemm ftit aktar kliem li jenna nifmu is-sens ta' dak li qed jgħid Ġesu. Fil-Vanġelu ta' San Luqa Ġesu jżid qasba mġenġla ma jiksirix, musbieħ inemnem ma jitfieħx. Għax Ġesu ġi għal-midinbejn. Ġesu ġi għal-foqra, u aħna nafu kemm din kienet tiddejjaq speċjalment l-elit reliġjuż ta' żmienu. Dan jagħmilha mal-foqra, dan jagħmilha mal-pubblikani u l-midinbin. Sakranazz u ikkiel jagħmilha mal-midinbin. Dan huwa l-messaġġ li Ġesu jibgħat lil Ġwanni. Ma jgħidlux għandek idea żbaljata, imma daqs li kieku qed jgħidlu jeħtieġ li tinżel aktar fil-font, fil-għarfien tiegħek tal-Messija kif iridu Alla l-Missier. Jeħtieġ kemm sabiħa, għalmenu hekk nimmaġina jien, issu Ġesu qed jgħidlu tax qalbek, ħanurik l-emejjel tiegħi, l-opri tal-Messija, biex inti tifhem il-verità aktar sħiħa, jkollok għarfien aktar sħiħ ta' minu verament il-Messija. Mhux ta' bxejn li mbagħad Ġesu wara li jibgħat il-messaġġ jgħid dik il-kelma li għadna kemm smajna. Ħin ju min ma jitfixkilx minħabba fija. Ħin ju min ma jiskandalizzax ruħu minħabba fija. Niswet jitkellem mill-iskandlu, l-iskandlu fil-Bibja u dik ix-xaħġa li tibblokjak milli temmen, li tifxlek, li ġelek tiżloq fit-triq, taqa' fit-triq. Ħin ju min ma jiskandalizzax ruħu minħabba fija. U nimmaġina jien l-ewwel u qabel kollox qed jgħidha għal Ġwanni l-Battista u jgħidha wkoll
lilna. Jgħidha l-Battista biex nerġa' nirrepeti dak li qed qabel biex il-Battista mhux jitfixkel imma t-twemmin tiegħu qawwi jsir dejjem aktar veru u profond. Il-Messija għandu jkun kif jixtiequ Alla u mhux kif forsi xtaquh il-kunċetti tal-bnedmin ta' żmienu. Ġesu jgħaddi biex jagħmel eloġju lil Battista kemm sabiħa tieni parti tal-Vanġelu. Meta jgħid x'mortu taraw fid-desert? Qasba tixxejjer mar-rieħ. Ġwanni ma kienx bniedem imħawwad ma kull ħaġa ibiddel femtu u Ġwanni kien jaf min kien u x'kienet il-missjoni tiegħu u l-missjoni tiegħu dija sal-aħħar. Ġwanni ma kienx qasba tixxejjer mar-rieħ, tafu x'inhi qasba tixxejjer mar-rieħ, bħal pinnur ma' kull idea, ma' kull moda nduru. Mhux hekk il-bniedem tal-lum ma' kull rieħ idur. Ġwanni ma kienx hekk, Ġwanni kien bniedem sod. Ġwanni kien imlaqqam fi snin twal ta' talb. Ġwanni kellu l-eruq tiegħu fil-kelma tal-Alla. Ġwanni kellu l-eruq tiegħu fl-għarfien ċara tal-missjoni tiegħu imdawwal mill-kelma u anki mill-ispirtu tal-Alla. Xi ħriġtu taraw? Raġel liebes fin? Ġwanni ma fittix lilu nnifsu. Ġwanni ma fittix li jilbes fin biex jidher. Ġwanni ma kienx jilbes fin biex jiġbed in-nies leħ. Ġwanni kien jilbes ta' profeta bħalma nafu l-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Xar tal-ġemel u ċinturin tal-ġild huwa l-ilbies profetiku. Imma s-sens ta' din il-kelma jista' jkun hija propju din. Ġwanni ma kienx jilbes fin fis-sens illi ma kienx jiġbed lin-nies għal persuntu. U din nisimgħuha kemm il-darba fil-Vanġeli, speċjalment fil-Vanġelu skont San Ġwan. Jien minix il-Messija. Meta jsaqsuh immint min int il-Messija, int Elija, int il-profeta, la jien Elija u lanqas jien il-profeta. Jiena leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju trieq tal-mulej kien jaf ma kellux kriżi ta' identità Ġwanni. Ma kienx jilbes fin fis-sens illi jipponta dejjem lejn Ġesu. Jeħtieġ Vanġelu ta' San Ġwan li hu jikber u jien niskien. Jien il-leħen jgħid Ġwanni, Ġesu il-kelma, il-logos li saret bniedem u għamret fostna. Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Ġwanni kien profeta, kien the mouthpiece of God, kif ngħidu bl-Ingliż li ħarġet hekk issa. Ġwanni kien jitkellem fis-sem Alla ma kien aktar minn profeta. Għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett għaliex kif jgħid Ġesu huwa l-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. U t-tieni raġuni għaliex il-profeti tkellmu f'isem Alla u indikaw dejjem il-Messija li kellu jiġi. Mentri Ġwanni ma ndikax il-Messija li kellu jiġi, imma l-Messija li kien ġi u kien fost il-poplu tiegħu. Fostuliet in-nisa tax-Xewkija jieħdu pjaċira. Fostuliet in-nisa ħadd ma qam akbar
minn Ġwanni il-Battista. Xi ġmiel, ħadd ma qam akbar minn Ġwanni il-Battista. Ma Ġwanni jagħlaq il-perjodu tal-Antik Testament. Jagħlaq il-bieb. Għalhekk minn ġej warajh fis-saltna l-ġdida frott il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu huwa ikbar minnu. Għalhekk Ġesu jgħid u b'dana kollu l-iżgħar wieħed fis-saltna tas-smewiet huwa akbar minnu. Kemm jagħmilli kuraġġ Ġwanni? Jien ma nafx hekk jagħmlilkomx kuraġġ. Xi kultant imulej ngħidlu mumenti jibsa xi kultant meta dak li nkun qed nistenna mill-mulej ma jseħħx. Meta titlob għal xi intenzjoni qaddisa, anke qaddisa, il-fejqan ta' xi ħadd, il-ħelsien ta' xi ħadd, u ma tara l-ebda differenza u ngħid mintu huwa dak li għandu jiġi jew nistenna l-ħadd ieħor. Jien naħseb illi sewwa ma neħbewx wara subajna għaliex tajjeb jew ħażin bid-dier jew fil-moħħbi il-momenti ta' dubju jiġu fil-fidi tagħna. Imma l-grazzja t'Alla huma l-momenti ta' dubju jew ta' kriżi jew ta' dlam li jistgħu jkunu bħal dak tal-Battista. Momenti li jgħinuna nimxu l-qudiem u napprofondixxu l-għarfien tagħna ta' Alla ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Jiena dejjem ngħid illi l-momenti ta' kriżi u ta' dubju bħalma seta' kien tal-Battista jekk irridu huma l-momenti u forsi l-uniċi momenti li jgħinuna nikbru fil-fidi tagħna. Il għaliex niddawlu aktar bil-preżenza ta' Ġesu li qed jarrafna ftit aktar minnu u x'jixtieq mill-ħajja tagħna. Sewwa nagħmlu b'konklużjoni tagħna it-talba tal-Knisja ejja mulej la tiddawwarx, ejja mulej Ġesu anki fil-momenti mdalma tal-ħajja tiegħi. Ejja mulej Ġesu anki f'dawk il-momenti fej forsi nagħmel l-esperjenza tas-solitudni tal-ħabs. Ejja mulej, kabbarna fl-għarfien tiegħek bħal Battista. Kien jinaħna jekk ma ninfixlux minħabba fik. Ejja mulej u la tiddawwarx. Amen. Missierna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sama ikda fl-ard.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-den. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu.